Iż-żidiet kostanti li rċevew il-pensjonanti fl-aħħar 10 snin fissru l-benefiċċju tal-pensjoni żdied b'70 € fil-ġimgħa. Dan ġie nnotat mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon waqt konferenza l-aħbarijiet bit-tema Pajjiż ta' Kwalità. Hawnhekk sostna li bil-budget 2025 il-pensjonanti se jiżdiedu b'8 € fil-ġimgħa inkluża l-kola. B'din iż-żieda se jibbenefikaw madwar 100,000 pensjonant tal-irtirar, tal-invalidità u r-romol kif ukoll oħrajn intitolati għal pensjoni tal-età. Madwar 26,000 pensjonant li twildu qabel l-1962 ukoll se jgawdu minn titjib fil-pensjonijiet hekk kif Gvern Laburista qed jindirizza l-anomalija li kienet inħolqot minn Gvern Nazzjonalista fl-2006. Il-Ministru Falzon semma wkoll żieda addizzjonali lil pensjonanti romol. B'dan il-proċess se jwassal biss tal-2027 il-pensjonanti romol kollha ikunu qed jirċievu il-pensjoni sieħa li kienu jirċievu il-konjugi tagħhom kieku baqgħu ħajjin. Il-Ministru tal-Politika Soċjali spjega li se jkun hemm żieda oħra fil-bonus ta' persuni li m'għandhomx biżżejjed kontribuzzjonijiet għall pensjoni u anke żieda fil-pensjoni tas-servizz. Dwar dan ikkummenta il-Ministru Michael Falzon. Huwa budget bħalma kienu ta' qablu kemm ilha din l-amministrazzjoni Laburista. Budget li għandu ruħ soċjali, budget li hemm fin-nies, budget li huwa ta' gvern li qiegħed hemm għalik. Fuq qudiemnet naħseb illi rġajna l darba oħra fil-budget għas-sena d-dieħla u rejna kemm għandna qalbna l-pensjonanti. Żidiet twessieħ ta' benefiċċji, nemnu illi jdu nibqgħu dejjem ninvestu aktar fin-nies, nibqgħu dejjem aktar gvern li għandu ruħ soċjalista.